Intant, fl-ewwel reazzjoni tiegħu fit-tmiem l-ewwel stadju tat-taħdidiet, il-Prim Ministru Robert Abela qal li dan l-istadju nagħlaq b'andament pożittiv u issa bdiet il-fażi iktar intensiva fejn individwalment il-mexxija tal-Istati Membri mat-tekniċi tagħhom se jitlu f'negozjati bilaterali mal-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel fuq il-punti li fuqhom qed jaqblu u l-punti fejn m'hemmx bil mal-proposta li hemm fuq il-mejda bħalissa. Nkomplu b'dawn id-diskussjonijiet bin-negozjati li mistennija jieħdu sa s-sijat ta' filgħodu jekk jingħalqu sa s-sijat ta' filgħodu għax jekk li nibqgħu għaddejjin sada, jien nistgħu nibqgħu għaddejjin aktar il-qudiem minn hekk sakemm wieħed jasal f'sitwazzjoni fejn jew niddeċidu li ma ntlaħaqx ftehim u naġġornaw għal summit ieħor jew jintlaħaq ftehim u ngħidu li l-kapitolu huwa magħluq. Sissa l-ewwel indikazzjonijiet huma li jista' jkun diffiċli li jintlaħaq ftehim dwar f'dan l-ewwel summit, però wieħed naturalment ikompli jinnegozja skont l-aqwa abilitajiet tiegħu u wieħed jimxi minn hemmhekk il qudiem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.